L-Oppożizzjoni llejla telqet il-barra mill-Kamra tad-Deputati bi protesta. Dan wara li ma rrispettax ruling li tali Speaker Anġlu Farrugia dwar battibekki li nqalgħu fl-aħħar tas-seduta ta' nhar il-ġimgħa bejn il-membru parlamentari indipendenti Marlin Farrugia u dak Laburista Joe Debon Ogrek. L-Speaker talab li ż-żewġ deputati jirtiraw il-kliem offensiv li indirizzaw lil xulxin u hekk għamlu. Iżda l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil talab li sedja tiċċara jekk hux qed titratta liż-żewġ deputati bl-istess mod fir-ruling tagħha. L-Speaker qallu li se jagħtih kopja tar-ruling, ma kellux għalfejn jikkummenta aktar dwar ir-ruling u jekk jidhirlu xi ħaġa hemm il-proċedura biex jisfida r-ruling. Ir-reazzjoni ta' Busuttil kienet li f'dan l-istadju peress li aħna ma nistgħux nikkummentaw fuq ir-ruling, l-Oppożizzjoni se tagħżel li tħalli l-Kamra bi protesta għal dan ir-ruling. Il-kap tal-Oppożizzjoni u d-deputati tiegħu telqu barra mill-Parlament minkejja li kien hemm skedata stqarrija ministerjali ta' interess nazzjonali. Dan għaliex il-Gvern kien qed jispjega d-deċiżjoni tiegħu li jissospendi ż-żona Schengen, deċiżjoni maħsuba biex jiżdiedu l-kontrolli fl-ajruport u li l-kap tal-Oppożizzjoni ddikjara li ma jaqbilx magħha.